Il-ħolm ta' aktar minn 2000 tifel u tifla se jsiru realtà wara li ngħalqet uffiċjalment il-5 edizzjoni ta' Children's Dreams. Dan wara li bosta Maltin wedu li jaqtaw xewqa partikolari ta' tfal inqas ix-xurtjati. L-Operations Manager tal-Aġenzija Appoġġ, Remenda Borġgrek, saħqet li fl-aħħar jiem kienet kruċjali l-għajnuna ta' Marigold Foundation u bosta intrapriżi oħra li jgħenu biex jinqataw ix-xewqat kollha. Qalet li matul il-kampanja saret inizjattiva oħra li ħeġġet lil bosta tfal iħejju kartolini tal-miliet biex iwasslu xewqat sbieħ li tfal vulnerabbli. Għal din l-inizjattiva tfal ukoll ħadu sembeħ ġarhom. Is-Sinjura Borġgrek saħqet li dawn it-tfal jixirqilhom li jgawdu l-miliet anke jekk ikollhom bosta diffikultajiet. Aħna nkunu qed naħdmu matul is-sena kollha ma' dawn it-tfal, nkunu qegħdin nagħmlu pjan ta' azzjoni sabiex nissuguraw li ħadd ma jaqa' lura u għaldaqstant aħna li nafu x-xogħol kollu li jkun qed isir mill-ħaddiema soċjali però wkoll mill-familji u mit-tfal stess li jkunu qed jaħdmu fuq id-diffikultajiet tagħhom biex huma stess jimmeljoraw il-ħajja tagħhom inħossu li jekk kif naraw id-bissima fuq it-tfal ngħidu iva daw it-tfal jistħoq ilhom illi iva f'dawn il-festi huma wkoll ikunu qed jieħdu gost forsi xi diffikultajiet li huma jkunu qed jaffaċċjaw. Din il-kampanja li komplet tikber matul is-snin issir bil-ħidma ta' bosta ħaddiema soċjali tal-Aġenzija Appoġġ. Dan biex kull sena fil-miliet jinqataw bosta xewqat differenti, ħolm li ma jinkludix biss ix-xewqa ta' ġugarell partikolari li jkunu mxejnqin għalih, iżda wkoll laqgħa mal-qraba tagħhom f'ambjent differenti. Il-Ministru għall-Familja Drittijiet tat-Tfal u Solidarjetà Soċjali Michael Falzon saħaq li kampanja bħal din tkompli turi l-ġenerożità kbira tal-Maltin. Ġenerożità li twassal biex il-ħaddiema soċjali li tant jaħdmu b'dedikazzjoni ma' dawn it-tfal matul is-sena se jkunu jistgħu jaraw it-bissima fuq fom il-klijenti ċkejknin tagħhom f'dan iż-żmien tal-miliet.